8 minuti wara dik l-intervista ħelwa li kellna aktar kmieni ħanaddu għall-intervista daqsxejn iktar attwali għax huwa ħanitkellmu fuq l-ambjent kif għedna aktar kmieni fil-fatt fil-programm l-ambjent għandu jikkonċernana l-kull kien suġġett li trattajnih kemm il-darba matul il-programm magħna llum David Thake il-kelliem għall-Oppożizzjoni fil-qasam ta' l-ambjent. L-Għodwa Tajba. L-Għodwa Tajba Godin, l-Għodwa Tajba lill-telespettaturi ta' Xejk TV. Grazzi ħafna tal-li inqgħad magħna. L-ambjent ovvjament għandu interess għandna l-kol, David, u hija xi ħaġa li forsi aħna nħarsu lejha jew bħala suġġett. Allura ssib minn jagħti każ imma mhux daqshekk. Hemm inqas idea, però mbagħad hemm min verament huwa attiv għax naħseb la darba tmiss mas-suġġett tal-ambjent li għalbidu jkun suġġett taqra u tinforma ruħek. Tibda terrealizza kemm nistgħu nagħmlu ħafna iktar biex l-ambjent ta' madwarna jkun aħjar u aħna nixu f'pajjiż żgħir. Dak id-deċiżjoni tiegħek żgur ħadd impatta lili u bil-maqlub. Ekku. Hemm ressaq diversi proposti interessanti kemm ilek f'dan ir-rwol. Fosthom anke li l-kunsilli jkollhom iktar saħħa fejn jidħol żvilupp kbir fiż-żoni li huma responsabbli minnhom. Tista' telabora fuq din? Mela le. L-ewwel ħaġa importanti li kull wieħed waħda minna jiftakar l-ambjent għandu diversi levels u xek. Waldir jem dak l-ambjent ta' madwarek, dil-kamra li qegħdin fiha. L-ambjent tal-post fejn tgħix, waldir id-dar tiegħek, il-belt tiegħek, ir-raħal tiegħek, pajjiżek u mbagħad eventwalment id-dinja tagħna l-kol. U allura aħna għandna responsabbiltajiet illi ivarjaw. Ovvjament, kull wieħed huwa responsabbli jżomm id-dar tiegħu b'mod li jista' jgħix b'mod komdu fiha. Dik hija responsabbilità diretta tal-individwu. Meta nitkellmu fuq l-ambjent nazzjonali, dak imbagħad jidħol policies tal-gvern. Il-gvern għandu l-obbligu u għandu id-dritt illi jleġiżla biex kulħadd ikun jista' jsegwi l-istess triq biex niftehmu. Issa jekk inti tqis dak l-ambitu, wadi jekk inti żomm dak f'moħħok, ir-raħal tiegħek, il-belt tiegħek, għandek kunsill lokali. Il-kunsill huwa l-aktar grupp politiku viċin iċ-ċittadin ta' dak il-belt. Allora, pereżempju, palma konna smajna fil-każ tal-Fgura, fejn kien hemm dik id-dar li jirdu jwaqqawha biex jibnu żvilupp aktar modern. U għandek żewġ interessi. Għandek l-interess ta' min irid jiżviluppa u allura għandu dik l-art fideh u jrid jagħmilha flus biex niftehmu. U għandek l-interess tal-lokal li għandha l-istorja tagħha, għandha l-karattru tagħha li dik id-dar tissimbolizza dak il-belt, dak ir-raħal 50, 100 sena ilu, 200 sena ilu. Li m'għandu jirbaħ. Issa dak huwa argument li wieħed jista' jqgħod jiddibatti għal żmien twil. Però jiena nħoss illi l-Kunsill huwa grupp ta' nies li huma eletti mid-ċittadini tar-raħal u għandhom ikollhom huma l-aħħar kelma fuq ċerta tip ta' żvilupp fir-raħal tagħhom. Żvilupp illi pereżempju jikkonċerna twaqqih ta' bini antik. Żvilupp li jikkonċerna l-aħħar biċċa, l-aħħar ftit art verġni, art miftuħa li fadal fl-irħula tagħna. Għandna nagħtu d-dritt li kulħadd jaqbad u jibni, jew għandna nilleġislaw li l-kunsill jista' jgħidlek le, dik l-art ma tistax tiġi żviluppata. Issa ovvjament dan huwa prinċipju. Wieħed irid tilaħħam dan il-prinċipju meta eventwalment naslu għaliha. Għaliex irid ikun hemm bil-fors xi forma ta' kumpens. Mhux hekk jekk jiena rrid illinżomm il-binja storika u ngħidlek le Gordon inti ma tistax tibniha, irid ikun hemm xi forma ta' grupp ta' nies li jiddeċiedi il-kumpens illi inti jistħoqlok li jkollok. Bla dubju hija proposta interessanti ħafna għax naqbel mal-argument li l-Kunsill huwa rappreżentant taż-żona li huwa elett miż-żona u fil-verità tiġri b'modi differenti, semmejt tal-vgura, per eżempju, il-resident istess ħadu azzjoni u petitions lem, petitions law, ikun hawn ħafna trufijiet. Wieħed irid jistabbilixxi wkoll ta' minn se tkun l-aħħar kelma. Għax jista' jkun il-Kunsill jgħid hekk u mbagħad l-awtorità tal-pjanar tgħid xi ħaġa oħra u mbagħad hemm u mbagħad hawn.
Però naħseb li bħala suġġeriment nemmen li għandu jkun interessanti anke għall-fatt li qed tgħid irid jinkludi kumpens għal min għandu l-art. Ovvjament hemm potenzjal ta' business llum nafu kemm jiswaw l-appartamenti, ġifier jekk iddaħħal erba' sitt appartamenti. Tkun qed titlef il-flus u allura wieħed tajjeb li jikkunsidra dan. U fl-istess ħin qed nagħtu wkoll valur lill-ambjent. Jien għalhekk qed ngħid Gordon li l-kunsill għandu jkollu l-veto għaliex hekk l-awtorità tal-ippjanar li taf tkun magħmula min-nies li qatt ma resqu lej dak ir-raħal ma jafux x'hemm involut. Il-kunsill għandu dritt jgħid le. Jgħid xi jgħid l-awtorità tal-ippjanar jien qed ngħid le. Però mbagħad tiskatta mekkaniżmu ta' kumpens. Bla dubju proposta li interessanti li wkoll trid tinvolvi fija l-lat edukattiv fis-sens ta' knowledge anke tal-kunsillira. Jiena David naħseb jiena kont kunsillier żmien twilu u niftakarni anke kien hawn fil-passat semmejta wkoll. Waħda mill-affarijiet li ħażduni kważi li f'daqqa waħda sibt ruħi mill-lum għal-għada niddeċidi fuq tenders tipo ta' tarmak. Meta jiena naf li l-knowledge tiegħi kienet limitata. So jiena, pereżempju, rifjutajt li nħu deċiżjoni dak kienet tisma' ħaniċċa anke sħabi ta' ġibieri. Edna ħan informaw daqsxejn irwieħna fuq is-suġġett. U naħseb anke u rid ukoll hemm xi livell x'imkien at some point li l-kunsill jiġi marraf jien naf b'regolamenti, bi-storja pereżempju, x'anke tkun miż-żona ma tfissirx li tkun taf x'inhi l-valur ta' ċertu post. Ħafna xtejt fuq l-ambjent. L-ambjent u s-sostenibilità jmorru jitfit bħal kważi kollox. L-kħaġa li nagħmlu b'xi mod jew ieħor timpatta l-ambjent. Inti taħseb f'artiklu li ktibt li aħna mbagħtu daqsxejn hawnhekk fejn jidħol sostenibilità. X'inhu huma l-veduti tiegħek f'dan ir-rigward? Ġifieri għalfejn taħseb li fl-opinjoni tiegħek imbagħtu? Lo ħaġa ejjon kulħadd jifhem x'i tfisser il-kelma sostenibilità għaliex hija kelma li tintuża ta' spiss li forsi mhux kulħadd eżattament jaf x'i tfisser. Xi ħaġa sostenibbli hija xi ħaġa li tista' tagħmilha għal dejjem. Jiġifieri m'għandekx xkiel. Per eżempju, ngħidu li l-enerġija tax-xemx hija enerġija sostenibbli għaliex ix-xemx titla' kull filgħodu għall-inqas f'pajjiżna u tinżel wara 7-8 sigħat xemx. U allura dik l-enerġija hija xi ħaġa li inti tqum filgħodu ħassiba. L-enerġija tar-rieħ l-istess. U allura nitkellmu dwar enerġija sostenibbli. Jekk nitkellmu dwar jinna f'żvilupp tal-art, kulħadd jaqbel li Malta għandna ammont ta' art li mhux se tikber. Twilidna ġo gżira li għandha tant kilometri lejnaħa, tant kilometri lejnaħa oħra u mhux se tikber. Jiġifieri hekk kulħadd jaqbad. U f'kull rokna ta' pajjiżna jibda jtella l-konkos u jibni, ma ħajfdal xejn ta' natura xejn xi ħaġa ta' tgawdija biex niftehmu. U allura meta nitkellmu fuq żvilupp sostenibbli u bini sostenibbli, qed ngħidu isma'. Irridu nirrealizzaw il-riżors naturali tal-art tagħna hija limitata. U allora ma nistgħux inġibu ruħna daqs li kieku m'għandniex limitu u nistgħu nibnu kemm irridu fejn irridu mingħajr ma jkollna riperkussjonijiet. U x'inhu huma dawn ir-riperkussjonijiet? Kull darba li xi ħadd titella' binja jitfa' fl-arja trapp fin ħafna pereżempju. Għaliex qed taqta' l-ġebel qed tobrox il-ġebel. Dak il-trap fin, per eżempju, jagħmel ħafna ħsara lil mini bati blażma. Aħna f'pajjiżna ma 8 mitru fis-sena jmutu kaġun ta' problemi ta' mart respiratorju qabel iż-żmien. Kull sena 8 mitru. Illum bir-raġun qed kulħadd jitkellem u jitkaża bl-ammont ta' persuni anzjani ħafna minnhom li qed imutu kaġun tal-COVID. Mietu mal-175 persuna, kważi 180 persuna. Kull sena 8 metru imutu mingħajr dawn it-trumbetti kollha kaġun ta' il-mart respiratorju qabel iż-żmien allura. U allura bil-forsi rridu nħarsu lejn din il-problema b'ċerta serjetà għaliex il-widien tagħna se jispiċċaw, il-bajjiet tagħna ħaj jispiċċaw ikkummerċjalizzati żejjed u x'jfisser dan? F'kull għalqa li għandek,
għandek numru ta' xejjex ta' annimali żgħar, ta' annimali pjuttost akbar, pereżempju, naf, wiża, għasafar. Illi dak huwa d-dar tagħhom, dak dik hija l-natura fejn jgħixu. Jekk teqrida di, għax tiddeċiedi li ħatagħmel blokka flats. Dawk l-annimali li kapaċi jgħixu f'pajjiżna biss u hemm annimali u hemm pjanti illi sibhom Malta biss, dawk jispiċċaw. Għandna d-dmira aħna bħala ċittadini, l-ewwel ħaġa ċittadini tad-dinja u ċittadini ta' pajjiżna li nipproteġu dak kollu illi huwa naturali u tagħna l-koll. Dan argument interessanti ħafna u argument validu. Però David, inna ħafna sa nisimgħu fuq ambjent u li aħna ċittadini tad-dinja f'dan ir-rigward, kemm taħseb li n-nies qed iħossuhom responsabli, ġifri, kemm taħseb ngħid in-nies qed nirreferi għalija, għalik, għan-nies ta' madwari, kemm fil-verità taħseb li aħna naħsbu b'dan il-mod meta jiġi għall-ambjent. Ora jżid l-ammont ta' persuni li jriċiklaw. Aħna hawnhekk nirriċiklaw, insomma nisseparaw l-iskart u l-affarijiet, ovvjament dejjem kif skont kif toħroġ il-guidelines, eċetera. Però fir-realtà kemm taħseb li aħna llum meta mqabla ma aħna ta' jinna f'15-il sena ilu 20 sena ilu qed inħarsu lej l-ambjent b'dan il-mod. Hemm differenza, le, jiena għandi tama kbira li n-nies qegħdin jitgħallmu. Jiena nieħu mit-tfal tiegħi partikolarment iż-żgħiranet li lum għandha 9 snin. Is-sens ċiviku tagħha, dak li huwa sewwa, dak li għandek tagħmel u dak li m'għandekx tagħmel, huwa ħafna akbar minn dak li kelli jien meta kont tifel, aħna meta konna tfal biex nabdu pakket twisti sħab biex insemmi u narmuha mal-art, ma konniex naħsbuha fir-realtà. Però apparti dan din l-edukazzjoni illi t-tfal bil-fors għandna ntuhom u qegħdin nagħtuhom u dak huwa pass kbir il quddiem. Għandna bżonn ukoll illi l-infrastruttura dak illi nsibu madwarna it keeps up kif ngħidu bl-Ingliż. Pereżempju, jekk jiena fil-lokalità tiegħi u hawnhekk l-importanza tal-kunsilli lokali m'għandix biżejjed bins, dust bins, recycling bins, mela allura jiena l-inċentiv li l-inarmi f'kollox f'postu li niġbor wara l-kelb, da' kollu għandi problema liha, issa mhux qed ngħidlek li tiskuża ruħek, tiskuża għakdi li ma tarmix ġodda żbin, imma aktar ma tagħmilha faċli li l-persuna tkun ċivikament responsabbli aktar aħjar. Iva jrid ikun hemm multi, jrid ikun hemm wardens, jrid ikun hemm rangers u pastajjeb li għandna daw il-green rangers li tħabbru l-ġimali għaddiet għax huwa xi ħaġa li għandna bżonn għax dejjem ħassib min jipprova jabbuża u allura l-abbuż irid jiġi kontrollat. Però aktar importanti minn hekk is-support illi jagħti il-kunsill lokali tagħti s-soċjetà jagħti l-gvern lej kull wieħed u waħda minna biex aħna neqgħu fuq it-triq it-tajba li narbu fejn suppost illi jinġabar l-iskart regolarment illi ikun hemm postijiet fejn wieħed jista' jarmi mingħajr ma pereżempju jibla multi kbar. Jiena ħaġa li qaluli ftit ġimgħat ilu hija marru biex jarmu fridges, freezers, illi daw meta jiġu importati ikunu ġaħalsu eco contribution, vuol dir il-gvern meta inti timporta fridge, l-importatur iħallas taxxa, dik it-taxxa jħallasha minħabba recycling responsibility ta' dak il-fridge. Meta marru biex jarmu, talbu għam aktar flus, mela inħallas meta n-importa biex jiġi riċiklat, u meta noħodu l-ek biex t-riċiklaw u li, teġa t-ċarġani. Naħseb li daw l-affarijiet li n-nis id-dejaqom. U sfortunatament għalhekk nispiċċaw insibu friġġis mormija fil-widien, friġġis mormija law, friġġis mormija law. Kollu appunt punt tajjeb fil-fatt li tqajna magħha aħna wkoll bħala kumpanija fejn kellna nriċiklaw xi affarijiet meta morna il-recycling center għandna sma ammont limitat ta' kemm tista' tiġi hawn mbagħad tiġi ċarġjat. Xorta ma għatetinix qalbna milli ovvjament nirriċiklaw, qatt m'għandek tarmi barra, speċjalment meta hemm servizzi oħra, pereżempju speċjalment residenzi, hemm ċempel il-Kunsillu jiġbolu l-eku. Ekku. Hemm servizzi komdi. L-aħħar ħaġa qed ninnota li fid-diskors tiegħek il-lokalità u allura f'dan kollu ċentrali hemm il-Kunsill Lokali huma konsistenti. Isek qed tagħti iktar qawwa lill-Kunsill biex ikun iktar attiv fil-lokality tiegħu f'dan l-ambjent. Din hija l-linja
principali fil-ħsieb tiegħek. Jiena nemmen illi il-poter għandu jkun viċin in-nies. Il-poter m'għandux ikun fuq 65 persuna li jintefgħu ġo kamra jisimha l-Parlament u niddeċiedu għal kulħadd. Ħafna drabi laqqas biss inkunu nafu il-problema reali tal-persuna x'inhi. Għandna konsilli, għandna konsilli li huma eletti, għandna konsilli li huma magħmulin ħafna minnhom, fil-maġġoranza kbira tagħhom, minn persuni dedikati għall-lokalità tagħhom. Perswas il-kunsillera tal-Ħamrun iħobbu l-Ħamrun ħafna iktar milli nħobbu jien. Perswas minnu dahi. Eżatt, mhux hekk. Għax jien m'għandix mill-Ħamrun, il-loġika hija di. Dawn, kull kunsill tajjeb għandu għal qalbu l-lokalità tiegħu. Mela ejjew inġibu l-aktar deċiżjonijiet illi jolqtu l-ħajja ta' kuljum tan-nies f'idejn il-kunsill. Untuhom ir-riżorsi. Għax il-kunsill li ġibnihom, sfortunatament. Rubbish collectors, administrators tal-karti tal-gvern, u mhux l-iskop tal-kunsill. Il-kunsill hija hemm biex il-deċiżjonijiet li effettwaw il-ħajjiet tagħhom ta' kuljum, tal-persuni ta' kuljum, jittieħdu viċin in-nies. U jiena nawgura li ż-żewġ partiti naqblu fuq għadin għax il-prinċipju tal-kunsilli daku għax inkella xieħloqna l-kunsilli naqblu biex noħolqu ftit iktar burokrazija biex inti meta jkollok bżonn li ftir teħel 25 euro, 15 euro, mhux dak l-iskop. L-iskop huwa biex inti meta ċittadin għandu problema fit-triq tiegħu minn flok joqgħod jipprova jmur ikellem ħabba tant il-Ministru biex ibiddel bozza, għandu persuna għandu body viċin tiegħu li jista' ikellem u li jieħu proactive action. Diskussjoni interessanti ħafna, grazzi tal-li inaqgħet magħna, aħna l-ħin allokah tal-intervista għadda, nawgura lek il-festi t-tajba lilek. Jiena nawgura lill-telespettaturi ta' Xejk, lilek għodin u l-ħaddima kollha tal-din il-kumpanija. Miliet differenti, għaliex huwa differenti minħabba il-sitwazzjoni li qegħdin fiha, però miliet ta' paċi u ta' prosperità. Grazzi ħafna u tanti ħor lilek naturalment u l-kollegi tiegħek.